Il-Kummissjoni Ewropea fetħet proċedura formali fil-konfront ta' Malta u tmien pajjiżi oħra wara li dawn naqsu milli jdaħlu fis-seħħ direttiva ġdida li suppost kellha tkun implementata sas-6 ta' frar li għadda. Id-direttiva għandha l-iskop li ssaħħaħ il-protezzjoni fil-konfront ta' ħaddiema, popolazzjoni u pazjenti mill-periklu konsegwenza li jkunu esposti fit-tul għar-radjazzjoni. Fost il-miżuri li ddaħħal fis-seħħ id-direttiva hemm ukoll it-tisħiħ tal-proċeduri f'dak li għandu x'jaqsam mal-preparazzjoni u r-rispons f'każ ta' emerġenza maħluqa minn inċident li jinvolvi r-radjazzjoni, b'mod speċjali wara l-inċident nukleari ta' Fukushima. Dan il-każ kien seħħ fl-2011 fil-Ġappun meta sensiela ta' splużjonijiet ħolqu inċident nukleari li fortunatament ma wassalx għall-imwiet. Madankollu r-radjazzjoni ħalliet effetti, inkluż mard bħal kanċer. Madankollu minkejja l-importanza tal-aġġornamenti intizi biex issaħħu s-sigurtà, pajjiżna huwa fost il-pajjiżi li baqa' ma implementax din id-direttiva b'mod sħiħ fil-liġijiet tal-pajjiż. Minn barra Malta, infetħu proċeduri wkoll fil-konfront tal-Italja, Ċipru, il-Finlandja, il-Greċja, l-Irlanda, il-Lussemburgu, il-Portugal kif ukoll l-Iżvezja. Dawn il-pajjiżi issa għandhom xahrejn biex jirrispondu lill-Kummissjoni.